Waqt li f'pajjiżna għandna problema kbira tal-emissjonijiet, il-gvern ta' Roberta Bela qed ikompli qaċċat is-siġar huwa proprju għalhekk li Partit Nazzjonalista se jkompli jkun il-vuċi favur l-ambjent. Dan kien il-messaġġ ewlieni mix-Shadow Ministers Ryan Kallus, Rebecca Borg kif ukoll Yves Borg Bonello waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Ix-Shadow Minister għall-Enerġija, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Ryan Kallus qal li ċifri li ġew pubblikati riċentament mill-Eurostat juru kif il-gvern jinsab fl-aħħar post fl-enerġija rinnovabbli b'10.1%, dan meta fl-Unjoni Ewropea il-medja tinsab madwar 41%. Id-Deputat Nazzjonalista semma kif iċ-Chairman tal-Enemalta Ryan Fava ikkonferma li pajjiżna apart li għandu problema tad-distribuzzjoni għandu wkoll problema fil-ġenerazzjoni tal-enerġija. Hawnhekk Ryan Kallus insista illi s-settur tal-enerġija jinsab bla pjan u li l-gvern ħadna lura għad-diesel minflok investa f'sorsi notfa ta' enerġija. Issa mhix biss kwistjoni ta' li rridu nsaħħu n-netwerk, mhix biss kwistjoni ta' inqedu iktar cables u naqilgħu it-toroq ġodda kollha li għamilna f'daw 7 snin u li tant ftaħarna bihom biex ngħaddu cables ġodda, mhix biss kwistjoni ta' iktar substations, mhix biss kwistjoni ta' iktar distribution centers biss. Hija wkoll issa problema ta' kapaċità ta' ġenerazzjoni. Pajjiżna m'għandux il-kapaċità illi jilħaq id-domanda illi għandu f'pajjiżna. Min-naħa tagħha Shadow Minister għall-Ambjent Rebecca Borg sostniet li l-ambjent ħadaqqa kbira taħt il-gvern ta' Roberta Bela dan hekk kif pajjiżna għandu problema tal-emissjonijiet bi gvern laburista li qed ikompli qaċċat is-siġar mit-toroq. Hija aċċennata l-fatt li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jkun il-vuċi tal-ambjent bilan li l-ġenerazzjonijiet ta' warajna igawdu minn ambjent kif ukoll arja aktar nadifa. Għandna dover li nħallu ambjent tajjeb għall-uliedna. Jekk xej għandna naraw nirrispettaw lill-uliedna. Ma tkunx bniedem tad-demm u l-laħam jekk m'intix lest li tissagrifika s-saħħa għall-uliedek li tkun lest tissagrifika s-saħħa tal-uliedek għalissa bissa biex tibqa' fil-gvern. L-ambjent tagħna mhuwiex bla u għalhekk għandna nipproteġuh. Ix-Shadow Minister għat-tibdil fil-klima u l-indafa pubblika Yves Borg Bonello qalet itul is-snin il-Partit Nazzjonalista baqa' jinsisti fuq it-tibdil fil-klima u fuq id-diversifikazzjoni tal-enerġija dan għaliex jekk ma tittieħed l-ebda azzjoni se jkollna kriżi ambjentali. Hija sostniet li rigward dan is-suġġett jeħtieġ li jimmorru lil hinn mill-politika partiġjana bilan li nissalvagwardjaw l-ambjent ta' pajjiżna. Hija spjegat kif repetutament offrew li jikkollaboraw iżda l-gvern baqa' fis-silenzju. Nemnu li fuq suġġett pa' tibdil fil-klima fejn nitkellmu dwar il-futur tal-Gżejjer Maltin u Awċinu tat-ċittadini tagħna rridu morru lin mill-politika partiġjana. Iżda bqajna fis-silenzju min-naħa tal-gvern. Ukoll fid-diskors tal-Ministru meta kienet ittala id-dibattitu dwar l-awtorità fuq it-tibdil fil-klima, smajt 1000 botta lill-kap tal-Partit Nazzjonalista u għasa ċen wieħed jew referenza waħda għal proposti li risaqna. U għalhekk verament qed nappellaw għal kollaborazzjoni fuq suġġett għal benessere tal-Maltin u Awċin kollha. Giulia Falzon għal Net News.